Nhar id-9 ta' Ottubru 2012 fil-Pakistan, coach mimlija studenti twaqfet mir raġel b'nofs wiċċu motti. Dan tela fuq il-coach u staqsa b'vuċi għolja minni Malala. Malala, tfajla ta' 15 sena, semet il-klim ma maratux. Ħasbitu xi ġurnalist li rrid jintervista. Għax Malala kienet saret famuża minħabba l-kawża li kienet tmexxi u l-qoddim biex il-bniet tal-Pakistan ikollhom id-dritt bażiku ta' edukazzjoni. Iżda malli dan ir-raġel ħareġ pistola, il-ħajja ta' Malala inbidlet fi ftit sekondi. 3 tiri waslu biex Malala issofri feriti f'rasha minn waħda mill-bullets fil-waqt li 2 l-oħra laqtu 2 tfajliet oħra f'dirajhom u spallejhom. Dak li sparala kien wieħed mit-Taliban, moviment Iżlamiku fundamentalista, u rrid joqtolha propju għax kienet qiegħda titkellem favur id-dritt tal-edukazzjoni għall-bniet. L-attakk kien maħsub biex joqtol lil Malala u jagħti talima lil kull min kien kellu x'jaqsam magħha u mal-ġlieda tagħha għad-dritt tan-nisa u tfajliet fil-Pakistan li jieħdu edukazzjoni, ikunu liberi u jiddeċidu għalihom infushom. Iżda jekk it-Taliban kien minn għalihom li se jwaqfuha, qarrarhom bl-ikraħ għax wara diversi interventi mediċi Malala irnexxiela tirkupra u ssuktat il-kampanja tagħha b'aktar saħħa u issa b'attenzjoni internazzjonali mill-midja. Kif qalet hi, intebħu bis-saħħa tal-ħinna meta jsiktuna. Il-ġlida ta' Malala kienet bdiet 4 snin qabel, meta fl-età ta' 11 sena bdiet tikteb għal BBC djarju anonimu dwar il-ħajja ta' studenta taħt it-Talibani fil-wiet ta' Swat fil-Pakistan. Malala u l-familja tagħha kienhom jaħarbu minn Mingora waqt li t-Taliban u l-Armata Pakistana kienu qed jiġġieldu għal kontroll. L-iskola ta' Malala saret ħerba. Meta marru lura d-dar, Malala u missiera ġew medda. Iżda Malala bdiet tagħti intervisti għat-televiżjoni u użat donazzjoni biex tixtri coach għall-iskola, propju l-istess coach li kienet fiha meta sparawla. Nhar 12 ta' Lulju 2013, meta għalqet 16-il sena, indirizzat lin-Nazzjonijiet Magħquda u tkellmet hekk. Il-terroristi ħasbu li kienu se jbidlu li l-għanijiet u jtemmu li l-ambizzjonijiet tiegħi, imma xejn ma nbidel f'ħajti ħlif dan. Weakness, fear, and hopelessness died. Strength, power, and courage was born. Fl-2014, Malala ta' 17 sena saret l-iżgħar persuna li qatt riċevit il-Premju Nobel għall-Paċi u dan għall-ġlieda tagħha kontra l-isfruttament ta' tfal u żgħażagħ u dritt ta' tfal kollha l-edukazzjoni. Malala hija konvinta li l-edukazzjoni hija l-uniku triq li tista' iġġib il-paċi fid-dinja. Bl-armi tista' toqtol it-terroristi, imma bl-edukazzjoni tista' toqtol it-terrorizmu, kitbet Malala. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world.